Il-Maltin huma sodisfatti b'ħajjithom ferm aktar mill-Ewropej. Dan joħroġ minn rapport dwar l-opinjoni pubblika tal-Kummissjoni Ewropea. Ir-rapport huwa bbażat fuq ir-risposti li taw 500 persuna li jgħixu f'Malta. 90% jinsabu sodisfatti b'ħajjithom, filwaqt li 81% huma sodisfatti bis-sitwazzjoni finanzjarja fid-dar tagħhom. Dawn iż-żewġ figuri huma ogħla mill-medja Ewropea. Il-livell ta' ottimiżmu f'Malta iqarreb lejn il-livelli ta' sodisfazzjon illi jinħass fil-pajjiżi nordiċi, pajjiżi li jinsabu fl-ewwel 4 postijiet. Ir-rapport juri li ċittadini ta' 9 pajjiżi l-oħra li daħlu fl-Unjoni Ewropea ma' Malta għandhom livelli ta' sodisfazzjon inqas minn dak ta' Malta. Ir-rapport wera li l-immigrazzjoni hija l-aktar kwistjoni li tħasseb lil Maltin. 73% tal-Maltin għandhom opinjonijiet negattivi dwar l-immigrazzjoni minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Imbagħad 53% tal-Maltin għandhom opinjonijiet pożittivi dwar l-immigrazzjoni minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Fir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea joħroġ ukoll li l-maġġoranza tal-Maltin għandhom fiduċja fil-Gvern.